il-katavru tar-raġel li nstab f'Birżebbuġa kien fit-tarf ta' għalqa, eżatt taħt siġra tal-bajtar, u ħdejh instabu wkoll f'dalijiet ta' ħmeċ uman, indikazzjoni li r-raġel kien ilu diversi jiem f'din iż-żona fit-triq Ardala. Hekk indikaw diversi sorsi qrib l-investigaturi u li spjegaw ma' Net News kif issa se tkun l-awtopsja li tiddetermina l-identità eżatta tar-raġel. Il-katavru nstab il-ħamis fis-6 ta' filgħaxija u kien fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni. Il-pulizija ġew marfa bil-katavru wara informazzjoni minn sors anonimu li għamel kuntatt mal-korp. Il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella ġiet informata bis-sejba u ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija mid-Dipartiment tar-Reati Maġġuri flimkien ma' uffiċjali tal-Forensika għadhom għaddejjin. Il-Pulizija konfermaw li l-awtopsja fuq il-katavru mistennija titfa' aktar dawl fuq il-każ flimkien ma' testijiet tad-DNA li se jgħinu biex tkun ikkonfermata l-identità tar-raġel. L-investigaturi mhux jeskludu li l-katavru jista' jkun il-ġisem bla ħajja ta' Charlie Fino, l-anzjan ta' 83 sena li ilu għal aktar minn 15-il jum infittex wara li ħarab minn residenza San Vincenz de Paul. Dan apparti li fl-aħħar ġimgħat kien irrapportat nieqes ukoll Salvu Bonnici ta' 70 sena li l-aħħar li ntlemaħ kien fil-Gudja. Intant fuq il-midja soċjali spikkaw kummenti ta' nies li bdew jistaqsu kif jista' jkun li dan ir-raġel għatta ġranet f'dan il-post u ħadd mar-rapporta. Oħrajn saqsew kif ma kienx possibbli li ma jiġix identifikat mill-ħwejjeġ tiegħu. Fl-aħħar sigħat il-Pulizija analizzat ukoll filmati minn kameras ta' sigurtà li hemm viċin Ardala. Dawn il-filmati jafu jkunu kruċjali biex jiddeterminaw l-aħħar movimenti tal-vittma.